għandna il-Prim Ministru illi għadu bl-ebda mod ma rreaġixxa għal dan il-fatt, għal din id-denunzja, għal din l-akkuża ħlief illi għajjar il-ħaddieħor ċip. Jiena nistenna illi l-Prim Ministru mhux talli m'għandux jattakka lil min qed jitlob investigazzjoni, talli għandu hu stess jekk verament jemmen illi huwa ġenwin, jekk verament jemmen li huwa ma għamel xejn ħażin, u stess għandu jagħmel pressjoni pubblika fuq il-Kummissarju tal-Pulizija biex ifittex jibda jinvestiga. Iksostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-4:00 indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-fatt li l-Prim Ministru u l-Kummissarju għadhom m'għamlu assolutament xejn quddiem id-denunzja li ġiet preżentata din il-ġimgħa, talba formali biex issir investigazzjoni dwar il-kuntratti ddikjarati fraudolenti ta' 3 sptarijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li jissa wara li għaddew 48 siegħa minn mindu l-Partit Nazzjonalista talab lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jieħu l-passi neċessarji fil-konfront tal-persuni li jissemmew mill-qorti, il-Prim Ministru baqa' siket u ma għamel l-ebda reazzjoni. Llum għandna iswed fuq l-abjad li Robert Abela qiegħed ikompli jiddefendi b'kull mezz lil dawk li l-qorti qalet illi dawn għamlu aġir fraudolenti u possibilment kriminali. U għalhekk huwa importanti, u għalhekk huwa dmir tagħna illi la darba min suppost qed iwettaq dmiru dan mhux qed jagħmlu, aħna ħassejna li hija ir-responsabilità tagħna u dik ir-responsabilità aħna nerfawha illi mmorru għand il-Kummissarju tal-Pulizija biex il-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga dak illi seħ. Bernard Grech sostna li l-ismijiet li ħarġu mis-sentenza konklusiva tal-qorti li tat lura l-isptarijiet lil poplu Malti Wawċi kienu kompliċi fil-frodi li sewa madwar 400 miljun euro. U għal daqstant appella lil kummissarju tal-Pulizija sabiex jieħu azzjoni u jwettaq dak kollu li anke l-Avukat Ġenerali kellha dmir illi tagħmel. Il-Kummissarju tal-Pulizija ma jistax jibqa' ċass quddiem dawn il-fatti, quddiem din ir-realtà u aħna se nkomplu nagħmlu pressjoni kollha b'kull mezz biex il-Kummissarju tal-Pulizija jagħmel dmiru u jinvestiga lil persuni kollha li aħna indikajna f'din id-denunzja. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija elenka l-artikoli tal-liġi kollha li ġew miksura minħabba dan id-dil skandalus u fraudolenti. Iżda l-kemm inkisru diversi liġijiet ħadd għadu ma tressaq il-qorti. Għaddew xarejn u nofs u iktar minn mindu ingħatat is-sentenza. Għaddew jumejn u nofs u iktar minn mindu daħħalna din id-denunzja. Il-Prim Ministru ma għamel xejn. Il-Ministru tal-Finanzi ma għamel xejn. Il-Deputat Prim Ministru ma għamel xejn ħlif qal li pratikament jisu mhux aħna ġibnihom l-isptarijiet ma tax jifhem li kważi hu ġabhom lura l-isptarijiet. Il-Kummissarju tal-Pulizija ma għamel xejn. L-Avukat Ġenerali ma għamel xejn. Daw kollha li kienu involuti direttament jew indirettament. Adrian Delija tsenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex tittieħed azzjoni minnu fih ħalli ssir ġustizzja għal ġid tal-poplu kollu. L-Oppożizzjoni qiegħda tagħmel xogħla. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel xogħla. Issa jonqos illi jagħmel xogħlu il-Kummissarju tal-Pulizija. U l-arloġġ għaddej. Żmien l-iskużi għadda. Issa żmien tal-azzjoni. Desiree Grech, Net News.